Nittama li tinstab soluzzjoni ġusta, is-soluzzjoni lemmen li tista' tinstab fl-interess tal-patrimonju Malti u Għawċi. Għalina l-avukat Noel Camilleri, il-President tal-Aqda Każini tal-Banda f'kumment il-Net News, meta tlabnieh ir-reazzjoni tiegħu għall-isfida preżenti li tisibu ma' wiċċhom qatt ta' Każini tal-Banda inkluż is-Soċjetà Mużikali Stella Maris f'Taslima. Jiena nittama u m'għandix l-ebda dubju għal aħna involuti wkoll f'ċertu diskussjonijiet biex tinstab soluzzjoni ġusta mhux biss għas-soċjetà tal-Banda imma wkoll għas-sidin li finalment għandhom dritt li jgawdu l-proprjetà. Imma li huwa żgur huwa li s-soluzzjoni se tinstab fl-interess ta' kulħadd, imma fl-interess ukoll l-aktar ngħid tal-patrimonju Malti u Għawċi. Preżentament f'pajjiżna hawn 27 soċjetà mużikali li għandhom is-sede tagħhom medda minħabba li tal-waqt se jagħlaq iċ-ċens. Fil-każ ta' Stella Maris minn dak li ġejna marfa, is-sidin preżenti li huma intermedjari għandhom sal-2026. Il-qorti ddeċidiet li s-soċjetà għandha toħroġ il-barra u s-sidin intermedjari jidħlu għal perjodu li baqalhom iċ-ċens. Minaħa tagħhom il-kellima tal-Partit Nazzjonalista Ġuli Zara u Graziella Gallia insistew li l-Gvern irid jgħaddi minn kliem għal fatti u jsib il-bilanċ bejn id-drittijiet tas-sidien u l-interess pubbliku ta' dawn is-soċjetajiet kulturali u artistiċi.